Id-domanda għal aktar nispeċjalizzati fil-qasam ta' dimensja qiegħda dejjem tiżdied. Gradwaw 60 infermiera u carer f'San Vincenz de Paul li temmew b'suċċess taħriġ speċjalizzat dwar il-kura għal persuni bid-dimensja. Antoinette Cherry, waħda mill-infermiera li ħadu dan it-taħriġ mill-Università ta' Malta, tkellmet dwar l-isfidi li jiltaqgħu magħhom ma' persuni li jbatu b'din il-kundizzjoni. Il-fatt li hija problema mhux għal persuna biss li għandha dimensja li anki għal familji tagħhom. Evelyn Grishti, infermiera li ilha dawn l-aħħar 30 sena fil-qasam tal-kura tal-anzjani, saħħet dwar ħtieġa ta' kura personalizzata. Kull persuna għandha l-personalità tagħha u għalhekk għandha kollha l-kura individwalizzata. F'Malta madwar 7,000 persuna bid-dimensja u dan in-numru huwa mistenni li jirdoppja sas-sena 2040. Il-professur Joseph Cacciattolo semma kif San Vincenz de Paul qed joffri taħriġ għal persuni fil-komunità li jieħdu ħsieb persuni bid-dimensja li ma tolqotx biss lill-anzjani. Hemm ħafna nies bid-dimensja li m'għandhomx bżonn kura u ġew imma qegħdin id-dar, però il-familjari tagħhom ikunu utli ħafna ikollhom training ta' kif jimmaneġġawhom, ta' kif jikkomunikaw ma' dawn il-pazjenti. U San Vincenz kien l-inizjattiva eċċellenti illi dawn il-persuni li huma l-carers tagħhom fil-komunità u fid-djar itjhom training speċifiku. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità attiva Anthony Gius de Celis qal li pajjiżna għandu jkun imħejji għal dak li hemm fil-ġejjieni. Aħna għamilna studji fejn juru l-numri ħajkomplu jiżdiedu bil-persuni li huma affettwati mid-dimensja u allura rridu nippreparaw il-pajjiż għal bżonnijiet tal-lum u għal bżonnijiet ta' għada. Irridu nippreparaw biex daw l-isfidi indawruhom f'opportunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.